Il-lejla tajba u nilqakom ma' rokna tiegħi tal-ħsibijiet. Il-ħsib tal-lum is-summit fuq l-immigrazzjoni. Jew aħjar Mr/Miss min jaf jitkellem l-aktar world. The huge pressure member states are facing. Saving Schengen is a race against time. Le, vera tidher maġġel. Nifsek maqtuħ qed tiġri għat-tellieqa. Jekk ma tafx x'inhu s-summit fuq l-immigrazzjoni, mela jew inti alien illi ġejt minn fuq il-pjaneta Mars fejn milux sabu l-ilma jew saqalu li m'hemmx ilma jew nkella xrob ċarba kbira lejlit l-ewwel tas-sena li għadda iġġandart u għadek bil-hangover. U jekk inti għadek bil-hangover jew inti alien, ħantik update malajr ta' x'ġara u x'ma ġarax. Mis-summit ma solvejna xejn, il-gvern għamlilna monument biex ifakkarna li ġejna oqda u marinna d-dawl eżatt mal-li bdejna. Dak ir-ritratt ittieħed fil-moment waqt is-summit fejn f'dik il-kamra kien hemm 2000 ġurnalist jippruvaw jirrapportaw l-akbar avveniment tal-Ewropa mingħajr dawl u mingħajr internet. U dil ħaġa isa tiġrilna ħafna f'Malta meta jkollna avveniment kbir u d-dinja kollha qed ħares lejna, imurilna d-dawl. U jekk ma jmurx id-dawl tiġri xi ħaġa oħra, bħal pereżempju ma taħdimx l-ATM. Imma biex ikunu għedna kollox, mis-summit vera nistgħu nsolvu l-problema fuq l-immigrazzjoni. Kif prova jispjega Martin Schulz aktar kmieni dil-ġimgħa fil-Parlament. This country's history and its success shows us so clearly that when we raise our heads up from over the handlebars of the refugee debate, we are living. Waqfu dik ix-xogħol hemmhekk. F'dik ix-xogħol hemm mill-inqas 3 min nies reqdin u 3 min nies oħra jilagħbu bil-mobile u dak huwa wara biss 3 minuti li beda d-diskors. Okay, anke jekk is-summit tal-immigrazzjoni għadu ma solvix il-problema tal-immigrazzjoni fuq issa kulħadd telaq lem, għall-inqas dil-ġimgħa solva l-problema ta' traffiku. U din irid nagħtijielu lill-gvern, ma nafx għamiltu, ma nafx kif irnexxielkom, imma please ibqgħu għamluha araw kif iġibu summit hawnhekk kull ġimgħa għax dil-ġimgħa għaddejt riħ minn kull imkien jien. Però l-aktar ħaġa tal-mistija li ġrad il-ġimgħa la kienet il-fatt li kien hemm min raqat waqt l-akbar diskors li qed jipprova jsolvi l-akbar problema tal-Ewropa u lanqas li marilna d-dawl eżatt mal-li bdejna. L-aktar ħaġa tal-mistija kienet li taqabna Kastilja u ġibnija passatur. Rapporti fil-gazzetti qed jgħidu li biex għamilna dak id-dawl il-ġdid ma' Kastilja u biex lestejnieh għal dan is-summit, kellna intaqbu ma' Kastilja toqob kbar daqs blalen ta' table tennis. Jekk jgħaddu l-ISIS minn qudiem Kastilja bħalissa jgħidu diġà damdmuha boys, m'għandniex għalfejn intu aktar tiri. Okay, jien m'iniex qed inwaħħal fil-mepa, imma tafu li teżisti l-mepa u x'hekk. Biex jiena insammar musmar mal-faċċata tad-dar tiegħi irrid permess tal-mepa u m'iniex qed nesaġera u m'iniex qed niċċajta, aħna fittixna fuq din u sibna l-application li għandek bżonn biex twaħħal musmar mal-faċċata. Jekk ma nimlix din u jekk ma jtunix il-permess, ma nistax intaqab musmar mal-faċċata tad-dar tiegħi. Dil-ġimgħa wkoll fil-gazzetti staqsew is-CEO tal-mepa għalfejn u x'ġara u għalfejn ħadd ma prova dan il-permess. U s-CEO tal-mepa kull ma seta' jgħid kien this is unacceptable. Okay, kieku għadel bħalissa tgħidlek hello u żgur li unacceptable. Ħanamlu ħaġa ċara. Meta aħna l-ġurnalisti nistaqsu mistoqsija fuq waħda mill-akbar binjiet u waħda mill-aktar binjiet importanti tal-pajjiż, kuna qed nistennew risposta ftit aħjar minn sentenza li ssiba fil-conclusion ta' composition ta' tifel tal-year 4. U din ħaġa qed tiġri ħafna bħalissa, araw kif jiġbed iċ-chairperson ta' ċogim meta tat-Times saqsewa kemm ħajjiġi jiswa l-budget. What is the budget for holding this event? This event is... Do you need to ask that? Yes. Yes, I do. Of course we need to ask that. For the record, dawk il-flus li għandek fidejk huma flusna. Imma anke jekk dil-ġimgħa nħallu fil-ġemp is-summit wiċ-ċogim ma nistax niddeċidi li ma kienet l-aktar ħaġa disturbanti li ġrat. Jekk hux il-fatt li fil-qorti hemm raġel li qed jgħid il-mara tiegħu qed tuża toilet paper u tnixfu biex tkun tista' terġa' tużah, jekk hux il-fatt li ta' magru ħejbdew joħorġu bottijiet tal-konserva bil-vari tal-knejjes fuqhom, jew jekk hux il-fatt li din it-tifla dil-ġimgħa fuq l-aħbarijiet qalet li l-lessons tal-Malti qed jagħmluhomlhom bl-Ingliż. Il-mistoqsija kienet x'tixtieq tbiddel fl-iskola. Il-lezzjoni tal-Malti ma nitkellmux bl-Ingliż għax ġieli ħabbat xi tfal barranin konna nitkellmu bl-Ingliż. Waqt il-lesson tal-Malti tixtieq titkellem bil-Malti. Nispera li hemm xi ħadd jieħu nota tagħha din. Qabel ma mmur, il-ġimgħa l-oħra għamilt deal ma' Sander ta' Skjetti. Inta ħadd tagħmel kopi, poġġi. I must not instigate traffic while the Queen is here.
Issa, Mela, kemm il-darba? 4 mid-darba? 4 mid-darba u titturijinna lesta waqt il-rokna tiegħek. Krokna li miss. Għandna di. Irrid nammetti li ma konċet nistanna lejħatini kopi u allura la tajli kelli niftijem miegħu li nagħmilha. Li ma ftemniex hu kif se nagħmilha. Il-kopi għamilta Sander u ġibtilek kif wettek. Ma ħobx naħli karti, allura ġibta fuq it-tablet imma ħanurijilek biex natik prova li vera għamilta. Għamilta kifet li jint għal 400 darba. Meta trid, għaddi għalija jew kella nibatilek email. Il-lejli tajjeb aktar sibijiet il-ġimgħa d-dieħla.